Problema teknika fil-qorti ta' pajjiżna waslet biex numru ta' Libjani ma setawx jiġdu f'kawża kontra Neville Gafa li issa kellha tiġi differita għat 18 ta' Mejju li ġej. Din kienet xhieda importanti li l-Libjani kienu se jiġdu bi Skype mill-Libja fuq l-iskandlu tal-viżas mediċi. Iżda l-arranġamenti tekniċi biex ikun hemm kuntatt bi Skype ma sarux u għalhekk ma setax isir kuntatt. Il-każ ta' Neville Gafa ikkawża ħsara li reputazzjoni ta' pajjiżna bl-uffiċjal tal-gvern fetaħ libel kontra l-editur ta' The Malta Independent David Lindsay. Dan dwar storja li diversi persuni ta' nazzjonalità Libjana kellhom iħallsu biex jinħarġulhom viżas mediċi minn Malta għal trattament li suppost kienu bla ħlas wara ftehim bilaterali li kien sar bejn il-Gvern Malti u l-Gvern Libjan. Il-ġurnal kien irrapporta li numru ta' Libjani allegatament kienu mitluba jħallsu pagamenti lil Neville Gafa biex jinħarġulhom dawn il-viżas mediċi u jkunu jistgħu jidħlu Malta u jiġu trattati. Gafa qed jiġħad dawn l-akkużi għax qed jgħid li hu kien jieħu biss is-salarju tal-gvern. Issa kien imiss li tliet xhieda jiġdu f'isem madwar 10 Libjani oħra bi Skype. Dan wara li fl-aħħar seduta Ivan Grek Mintoff kien xehed li numru ta' Libjani jridu jiġdu mill-Libja għax kienu qed jibżgħu jiġu Malta minħabba li ma jafdawx lill-pulizija. U kien qal ukoll li numru ta' Libjani kienu ġew offruti sommom ta' flus minn Gafa biex ma jiġdux kontrih. Il-Maġistrat Francesco De Pasquale kien laqa' din it-talba sakemm fis-seduta tal-ħamis sar magħruf li ma sarux l-arranġamenti tekniċi mill-qorti. Għaldaqstant il-kawża ġiet differita. Il-Prokuratur Legali u ex-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zamit qed jidher għal Gafa filwaqt li l-Avukat Peter Fenech qed jidher għal Lindsay.